Dak li issa jokkupa l-kariga ta' Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borch ma jriċ u jieġeb dwar żewġ skandli żvelati fl-aħħar ġimgħat brabta mal-Ministeru li sa ftit ta' xhur ilu kien għandu responsabbli tiegħu, dak ta' trasport, l-infrastruttura u l-proġetti kapitali. It-tnejn filgħodu l-Ministru Ian Borch sejjaħ lil ġurnalisti sabiex jagħti press statement fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin kif kien qiegħed jilqa' lill-Ministru Grek Nikos Dendias f'pajjiżna. Ftit qabel ma ppreżenta ruħu fis-sala, il-Ministru impjegat tiegħu avżal il-ġurnalisti li Ian Borch ma kienx se jieħu domandi minkejja illi sejħilhom hu stess. Madankollu, Net News xorta waħda insista li l-Ministru Ian Borch kellu jwieġeb dwar dak illi sar magħruf fl-aħħar ġimgħat. Ministru sejjaħt il-medja u m'intix se twieġeb dwar il-proġett tal-flyover, m'intix se twieġeb dwar x'kienet jiġri fid-Dipartiment tal-Liċenzji, Ministru. M'intix se twieġeb dwar x'kienet jiġri fil-proġett tal-flyover? Limna diġà ta' li x'inhu jkun hawn ministri oħrajn ma jistgħu. Grazzi. Fl-aħħar jiem minn xhieda fil-qorti saret referenza għal Ministru illi jismu għadu mhux qiegħed jixxandar ikellu x'jaqsam ma' racket fil-liċenzji tas-sewqan fejn allegatament kien jiddetta min kellu jgħaddi mill-eżami tal-karozza. It-tieni skandlu fih dan il-Ministeru li l-Ministru Ian Borch kien responsabbli minnu u li allegatament seħħ fi żmienu kien il-każ ta' korruzzjoni fil-proġett tal-flyovers tal-Marsa. L-akkuża tkun illi Jorgen Fenek kellu jdaħħal $2 miljuni minn dan il-proġett u li nofshom kellhom imorru dejjem, skont it-Times, fil-kumpanija segreta 17 Black. Allegata korruzzjoni li donnu ħadd ma kellu għarfien dwarha mill-Prim Ministru l-isfel mill-membri tal-Gvern jindikaw li lanqas biss kienu konxji bl-investigazzjoni li għaddejja mill-Prosekutur Ewropew. Inti kont marraf li kienet għaddejja investigazzjoni brabta mal-allegata korruzzjoni fuq il-proġett tal-flyover? Li ma kontx marraf. Ġifieri m'għandekx ma kontx marraf milli l-PPO tħares lejn bl-investigazzjoni lejn di tal. Ma kontx marraf u nħalluhom jaħdmu fil-paċi intuhom l-informazzjoni kollha illi għandhom bżonn tkun disponibbli jagħmlu x-xogħol tagħhom u mbagħad nindeċidu hemmhekk. Naturalment jekk huwa minnu li hemm investigazzjoni mill-EPO, wieħed irid jistenna dik l-eżitu ta' dik l-investigazzjoni, qed ngħid jekk hemm investigazzjoni x'inha li wasal għandi huwa biss dak li hemm rapportat fil-medja. Li huwa fi żgur huwa illi l-proġett illi ġi rapportat dwar, jiġifieri dak tal-flyover tal-Marsa huwa wieħed illi kien essenzjali għall-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna u qed naraw il-benefiċċju li ħalla. L-allegazzjonijiet qed jippuntaw lejn il-fatt li Jorgen Fenek għamel tajjeb għal negozjant Tork biex jirbaħ it-tender tal-proġett tal-flyovers b'għatu kundizzjoni li jieħu $2 miljuni. L-avukati ta' Jorgen Fenek jiġħdu illi n-negozjant għamel xi tip ta' influwenza.